Mara ta' 91 sena saret 456 vittma tal-COVID-19 f'pajjiżna wara li tilfet ħajjita waqt li kienet pożittiva għal-virus. Minħa l-oħra kienu 24 il-każi pożittivi ġodda li kienu irreġistrati f'pajjiżna fl-aħħar 24 siegħa, filwaqt li 43 huma meqjusa bħala mfejqa mill-virus fl-aħħar sigħat. B'hekk l-ammont ta' każi attivi issawwu ta' 554. Fuq Facebook il-Ministeru tas-Saħħa spjega li l-ammont ta' persuni rikoverati fl-isptar Mater Dei kawża ta' dan il-virus jammonta għal 21, fosthom 4 li qed jingħataw il-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Il-Ministeru għadu mhux jagħti dettalji dwar dawk rikoverati fl-isptar jew dwar il-vittmi, fosthom jekk humiex imlaqma jew le, jew jekk il-każi kinux trasmessi lokalment jew kawża ta' vjaġġar jew wara kuntatt ma' persuni ġejjin minn pajjiżi oħra. Minħa l-oħra l-Ministeru spjega li sa Tnejn f'pajjiżna nataw 5389 booster tal-vaċċin.